Mela issa, kif edna, se nibdew nistaqsu niddiskutu ma' erba' persuni li għawnek u minn hawn niftiħor se jnaqas lajf ukoll ma'na Franco De Bono. Mela, wej. Adrian, inti tajt l-ar riżultat lill-Partit Nazzjonalista fl-istorja tiegħu. Tellift il-Partit Nazzjonalista tielet siġġu tal-Parlament Ewropew. Tellift il-Partit Nazzjonista 75% tal-Kunsilli Lokali ta' Malta. Kif tista' tiġi quddiem il-poplu lur il-ġurnata ma tuħux responsabilità politika u tirreżenja? L-Onest, grazzi Wayne u grazzi tal-kontributi li dejjem tajt il-Partit Nazzjonalista. U ċert jien konvint li għadek tħobb il-Partit Nazzjonalista u l-kuraġġ li għandek li tiġi hawnhekk u tagħmel dawn il-mistoqsijiet mhux illum biss anke pubblikament. Naħseb il-kritika fil-politika hija xi ħaġa tajba, ħajja, li rridu nibqgħu naraw bħala jekk irridu verament inġeddu. Jiena ma nikkonsidrax li dan ir-riżultat seħħ minnu mal-għada, nikkonsidra li dan ir-riżultat huwa frott ukoll ta' sensiela ta' riżultati oħra, imma iva naqbel miegħek li rrid nieħu responsabilità. Obbligat li nieħu responsabilità. Imma hemm modi kif terfa' dik ir-responsabilità. Tista' tieħu responsabilità billi titlaq u tieħu responsabilità billi jekk inti bdejt xi ħaġa ma taqtax qalbek meta issib l-ewwel ostakolu kbir. Kemmu kbir, jina it-tesserati, mbagħad ovvjament, iva l-poplu Malti Għawċi, irid jara li l-oppożizzjoni tissaħħaħ. Però ma nistax ngħid isma' dar-riżultat ma wasalniex għalih. U allura taqta' qalbek, irrid nara obbligat għandi r-responsabilità illi nara fejn għamilna ħażin. Fejn mar nexxilniex inwettqu dawk it-tibdiliet illi kienu biżejjed biex gvern li qed jirbaħ il-fiduċja tan-nies għall-inqas ikun hemm dawk oħrajn illi jaraw fl-oppożizzjoni oppożizzjoni b'saħħitha. Adrian, vera t-tesserati tal-lok demokratikament kien 15,000 tesserat bejn wieħed u ieħor. Issa l-ġimgħa li għaddiet meta saret l-elezzjoni kellek 300,000 votant sfiduċjawk. Kif tista' timxi, kif tista' tirrealizza illi inti parti mill-problema m'intix parti mis-soluzzjoni, sox noqogħdu nagħmlu ngħidu ħafna affarijiet mingħajr ħadd ma jerfa' responsabilità u nippretendu l-affarijiet ħajn bidlu waħedhom. Titterfa' responsabilità. Biex il-partit jiena lija għandek terfa' responsabilità, it-tim tiegħek għandu jirreżenja, ikonna a caretaker leader illi xogħlu jkun biss illi jagħmel proċess ta' internal self-healing, mhux li jerbaħ l-elezzjonijiet at this point in time. Xogħlu jkun illi jaqgħad il-partit. Biek hemmhekk il-partit ma jistax jingħaqad u għandek din għandek tirrealizza. Mhux qed ngħid għalija, xina I'm out of the kif taf inti, I'm out of what's going on in the party. Nibqa' nazzjonalist u jien nazzjonalist kburi, ġifieri. Però you are part of the problem. You are not part of the solution. Tridu inti u għandek it-tim tiegħek miegħek. Tridu terfa' responsabilità, il-poplu sfiduċjakhom, irreżenjaw, inġibu caretaker leader xi ħadd ta' ċertu stoffa fil-partit, jinnaf semmew ismijiet bħal Luis Galia, semmew ismijiet bħal Tonio Borg, semmew ismijiet bħal Joe Borg, could be anyone. Xi ħadd li għandu rispett ta' nies kollha fil-Partit Nazzjonalista u da xogħlu biss ikun li jaħdem fuq il-Partit Nazzjonalista biex ifieq mid-diviżjonijiet li għandu ġo fih. U rridu nammettu, jekk irridu nimxu l qudiem rridu nammettu li ġo l-Partit Nazzjonista jeżistu diviżjonijiet. Wejn fil-waqt li nirrispetta l-opinjoni tiegħek u inti qalbis, iva rrid nieħu responsabilità, imma r-responsabilità kif qed ninterpreta jien illi l-Partit Nazzjonista bħalissa m'għandux bżonn illi għaddi minn trawma oħra tal-leadership. M'għandux bżonn illi narġgħu ngħaddu mill-leadership campaign illi taf tarġa' tifrid. Ma nix għalfejn nagħmlu leadership campaign issa. Ma nix Ma nix għalfejn nagħmlu leadership campaign. Ma wara l-caretaker leadership campaign. Nagħmlu caretaker. Tiġi ċans wieġbek issa. U mbagħad wara li rridu ngħaddu minn proċess fejn iva infiqu minn dawk illi huma l-firdiet illi għandna. U jiena nistedenni sanka bħalek illi tiġi tgħin. Għandek l-abbiltà li titkellem, għandek l-abbiltà li tikteb, għandek il-kuraġġ li tesprimi ruħek, imma hija nkunu l-koll parti mis-soluzzjoni. L-ebda leader fil-Partit Nazzjonalista qatt ma sab il-kunsens immedjatament, l-ebda leader ma telab 90% tal-kunsens dak iż-żmien tal-kunsilliera aħseb u wara tat-tesserati, imma rridu nibnu fuq dak li sibna. U jiena l-ewwel ħaġa li kontat meta kont tlajt illi jekk kien hemm 43-53% tat-tesserati li vvutaw li għattilhom grazzi. Imma wett illi l-kumplament, il 47% l-oħra, irrid naħdem biex nipperswadihom inġibhom magħna. U nitlob nies bħalek minn qalbi illi ejja nkunu parti minn dal-effett. Ejja ninaqdu, ejja nagħmlu l-għalmu kollu tagħna.
kwalunkwe lider muxin ħajsib min ma jaqbix miħu. ħajsib il-difikultajiet. Imma jek ma naħdux il-post. Jek ma naħdux il-deċizjoni unajdu. Ejja namluwa flimkien, ejja niġbdu l-istess ħabel. Għat ma si. Jek ju kunem kampanja tal-leadership ħalissa fil-Partit Nazjonalista, naqbel miħak, għaj kunem iktar si, u iktar ġlit. Alright, irid ikun hemm xi ħadd li kapaċi jaqgħad lin-nies wara jdaw xogħlu biss il-kul. Ikun leader, leader le ma jkunx hemm kampanja, ma xu qal li ħajkun hemm kampanja. Ma jkunx hemm kampanja, jaqgħad u mbagħad nagħmlu l-kampanja wara. L-akbar rispett lejk. Inti introduċewk bħala nazzjonalist. Hemm il-kap tal-PN u jisek ħatuħu l-programma ta' qegħdin erba'. U jien ċert li ċertu punti tistgħu tagħmluhom flimkien. Għax ħanajdek għal fejja ta' jien, ħafna nies ċemplu li kif ċemplu li le. U bdew jgħidu li x'sejjer tagħmel bejnietom. U jiena għal fejn qed jgħidu li jekk laburist. Probabbli x'kultant aktar Labour minn Labour, dik ir-realtà. Imma r-realtà hija li hemm problema fil-Partit Nazzjonalista. Fejn l-istrutturi interni mhux qed jiffunzjona. Dik tista' tista' fit-tieni interventi qabad fuq. Il-programm minn id-dibattu bejnietom. Fit-tieni interventi qabad fuqha. Jiena għal fejn qiegħed taw, għax jien minkejja li jien kuntent bil-gvern, jiena nemmen li pajjiż ma jeleġix gvern, jeleġi gvern u jeleġi oppożizzjoni. U ma jaqbel qatt li l-pajjiż li konna oppożizzjoni qiegħda f'dan l-istat li qegħdin fiha. U bl-akbar rispett li rrid inweġġa' lilek, lilek, laqas lilek, l-oppożizzjoni qiegħda f'istat diżastrus. Imma jiena niskanta bl-argumenti tiegħek wejn. Għax jekk inti tieħu mit 2003 mill-aħħar elezzjoni li rebaħ. Ma ħonara paċenzja, George, issa għajtijak. Kull meta kien hemm telfa diżastruża l-Partit Nazzjonalista tal-Ewropa, tal-Ewropa qatt ma rebaħhom il-Partit Nazzjonista. Qatt ma mbidel. Qatt ma kellna dar riżultat laqas. Nofser, ħanajdlek. Ma qatt ma kellna dar riżultat. Iva meta kien hemm ir-riżultat ta' Dr. Gonzi li nirrispetta ħafna. Min kem, min 13,000 nizil għal 38,000. Ma ħanajlek. Kien diżastru. Imma. Gonzi ma marx fuq il-televizjoni għaj palma għek lajt puli u għal il-servis kienu turu għarma. Ma ma ġeħ biex nid-dabatti mija, kien ġeħ biex nomel il-pull. Ma l-imbat, ejwa, ma mandek xinterventi u għara l-għara t-għara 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 Però mbagħad, però deputy tiegħu. Niset ar-riżultat ġew. Però deputy tiegħu, laħaq leader warak. U inti qed tgħid tirreżenja tmexxija. Mela allura inti b'rispett kollu li kont anki kandidat taħt Sejmin Busuttil, dak kien parti wkoll integrali mit-terfa tal-PN. Ta' 2000 and 30. Meta jitolbu r-riżenja ta' politikanti. Ġifri dik hemmhekk, bir-rispett kollu, ma naqbilx miegħek, mill-banda l-oħra lilek, Dr. Delia. Qabel l-aħħar elezzjoni tal-MPs, inti kont qed tgħid il kulħadd. Il-partit maqut ta'. Ġifieri inti kont kulħadd kien jaf, kulħadd seta' jara tkissir li kien hemm. Inti from day one, mela l-Partit Nazzjonalista famuż għal ġlieda fost affarijiet oħra li jagħmel għad-demokrazija fit-tmeninijiet. Illum il-ġurnata l-Partit Nazzjonalista riżultat demokratiku b'rispett kollu mhux wara l-elezzjoni. From day one inti sibt l-inkwiet. U li tiġi waqt l-elezzjoni, waqt il-kampanja, u tagħmel dik il-kampanja li partit maqut. B'rispett kollu, jew kont naiv. Jew kont naiv. Jew kont qed tipprovat qarraq bl-elettorat. Għax mhuwiex partit maqut, ma tistax tgħid u ma kienx kemm mhux kemmilek inti, però ilu l-aħħar si ma kienx parti. Ok, malaj. Ħawweġa fil-ġeri, nisgrazzi tal-intervent tiegħek ukoll u nħub ixir li tajt li inti laburist iktar mill-Labour. Għax dik hija waħda mill-affarijiet li għadna fil-kampanja tagħna, illi llum il-Labour telef ir-ruħ soċjali. U forsi l-Labour stess qed jiddistakka ruħu minn dak li kien l-eruq tiegħu il-bażi tiegħu. Ma flirtjax ma' far-right daqs il-PN fl-aħħar kampanja. Forsi dawk li huma fl-inqas rangi tas-soċjetà, il-fqir, il-batut, il-vulnerabbli, jista' jkun li dan il-gvern mhux qed jagħti kasom bil-taqstant u iktar qed jiflertja mal-big business, mhux mal-business li jusew għax huwa dak li qed ixprun l-ekonomija, imma mal-big business. Il-kampanja tagħna ma kienx magħmula fuq l-unità, il-kampanja tagħna kienet magħmula fuq dak li kapaċi jġibu il-membri parlamentari u l-kandidati tagħna lejn l-Ewropa. U tkellimna fuq diversi temi, tkellimna fuq it-taxxi, tkellimna fuq il-kanċer, tkellimna fuq dawk li huma
l-inċentivi li jistaw ikollhom ir-raħal għall-bdieba u s-sajjieda. Tkellimna fuq in-negozju żgħar. Però inti waqt kampanja elettorali tipprova iktar minn qatt qabel biex iġib kulħadd flimkien li kontatt illi dawn l-għaxar kandidati tagħna ħadmu tajjeb flimkien. U meta ħadmu tajjeb flimkien turi illi meta jkollok laqda tista' twassal il-messaġġ tajjeb ħafna. Konna tkellimna qabel, konna rajna minn minnhom sa jgħixx. Min ħajja l-setturi differenti tas-soċjetà u naħseb irnexxielna waslu ċerti messaġġi. Bħala fatt irnexxielna riżultat le tfisser illi rridu nagħmlu ħafna ħjar, tfisser illi rridu ningħaqdu iktar, tfisser forsi illi l-mod kif qed nilħqu anti n-nies il-messaġġ sal għandhom mhuwiex effettiv. Okej, ringrazzjak. Okej, ħulu paġi. Tidher gwerra, m'intix ewwel minnha. Ja pertinenti li kienet. George importa, għasena kull il-David, ma twara li le. Jina ma nixtieqx inkun parti hawnhekk, Adrian, minn idea illi f'Malta l-problema hija l-Partit Nazzjonalista. F'Malta għandna problemi kbar. Il-Partit Nazzjonalista jivandu l-problemi u nitkellmu dwarhom, però jew ma ninsewx illi teżisti kumpanija 17 Black illi intrabtet li tagħti 5,000 euro kull jum lill-Ministru Konrad Mizz li għadu Ministru llum u lill-Keach Campbell li huwa l-aid prinċipali għaw tal-Prim Ministru. U dawn sal-lum għadhom ma batux għalihom il-pulizija biex jaraw jindagaw fuqda. U jiena nistieden lil Xarabank biex jagħmel il-programm. Bħalma għamel dan il-programm u forsi tajjeb li għamlu dal-programm. Però jgħu għamlu programm ukoll, unġibbu l-Konrad Mizz għaw, unġibbu l-Keach Cambry għaw, forsi ma David Kaza u Roberta Mezzala, unitkellmu dwar il-17 Black. Sorry, ta' fuq da' leħx, u paċet, ta' t-semmi l-ċarama kull it-nirrispondi. Meta faqqat il-bicċa xol ta' 17 Black, għamilna l-programm ta' fminkin għaw fil-programm Dr. Delija. Jitkellem il-programm kollu. Mux il-Dr. Delija li mandu xaqsa. Il-Konrad Mizz istidni u rifjuta li jiġi. Maritna ra l-Konrad Mizz, il-Keach Cambry jirrispondu. Jek qed nistidnu għamu ma jiġux. X'name? Xorta namlu l-programm. Minna ma jiġux. Stidni għu. Stidni għu. Stidni għu. Neddu għu fil-programm, David. Inti forse ma tarax. Stidni għu ma ġewx. Hemm problemi oħrajn. Issa kompli. Hemm problemi oħrajn. Għandna problema tal-pulizija li huma maħtufa mill-gvern tal-ġurnata. Għandna projva jiva. Ma biex niftehmu dwar x'inhu huma l-problemi tal-pajjiż kollu. Anke l-Kummissar tal-Pulizija. Mhux il-Partit Nazzjonalista biss hija problema. Issa, Ejd, meta inti tlajt fil-kampanja tiegħek bħala kap. Waħda mill-affarijiet li jiena niftakar li inti kontett u kontett jekk Minister żball fuq dis-sett, kontatt partit immexxi minni ikun bastjun kontra l-korruzzjoni li qatt ma kienu bħalu. Tiftakru dak li. Iva. Għan saqsik, jekk joġbok, kemm kien l-ammont illi offra Jurgen Fenek biex David Kaza li l-partit ma jiġix elett. Inti forsi informat jew ma nafx jekk intix informat illi offra 50,000 euro Jurgen Fenek biex Kaza ma jiġix elett. Taf li jekk dan huwa minnu u l-sors li għandi jien dan jikkonfermaħ jista' jirriżulta f'corrupt practice. Li persuna toffri l-flus lil xi ħadd li għandu poter u kontroll ta' kampanja hija xi ħaġa gravi ħafna. Issa x'kienet x'inhi r-relazzjoni eżatta ta' Pier Portelli ma' Jurgen Fenek? U x'inhi r-relazzjoni tiegħek ma' Jurgen Fenek kemm ilek li sirt kap? Lest int li tibda investigazzjoni immedjatament fil-partit biex tkun taf x'ġara f'dan il-każ? Lest illi tkun ċert li hemm il-garanziji kollha li l-Partit Nazzjonalista l-Partit tagħna mhuwiex ikkontrollat u mħallas minn idejn bħal ta' Jurgen Fenek għal skop biex il-partit ma jqbax iġġielet il-ġlieda kontra l-korruzzjoni kontra 17 Black. Konkludi. Kif tista' tiġġielet kontra l-korruzzjoni meta inti għandek advisors, l-aktar advisors qrib tiegħek li huma daqshekk viċin dan is-sit ta' 17 Black. Qed nirreferi għal Pier Portelli u partikolarment Chrissy De Bono illi nafu li kellha anke laqgħa ma' Jurgen Fenek. Fl-aħħar punt li nixtieq nagħmel, Chrissy De Bono hija wkoll il-kelliema tal-gaming fil-Parlament u hija impjegata tal-Malta Gaming Authority. U għandha wkoll relazzjoni diretta ma' Jurgen Fenek. Dan mhuwiex konflitt ta' interess l-opinjoni tiegħek? Mela, jekk nista' xi ħaġa minn dak li qatt li fakkarni għax kien hemm sensi nasiħa. L-ewwel is dak l-istatement li għamilt jiena narġa' nibqa' nagħmlu
mhux fil-politika biss għamiltu dak l-statement u l-ħajti kollha meta kont involut f'organizzazzjonijiet oħrajn u fix-xogħol tiegħi. Zero tolerance to corruption u l-korruzzjoni rridu niġġilduha b'kull kif dejjem. Le, b'mod kategoriku m'għandix dik l-informazzjoni. Però jekk inti għandek dik l-informazzjoni Dave, nitolbok mur biha għand il-Pulizija jekk trid il-protezzjoni tal-Partit Nazzjonalista ħassiba, ħassib il-lejdrin delija warajk bis-saħħa kollha u jekk jien m'għandix il-mezzi biex ninvestiga jekk inti qed tgħid li hemm informazzjoni illi tħallsu 50,000 biex saret kampanja kontra David. Ġew Offruti, jiena nkun ċari. Ġew Offruti 50,000. Okay. Jiena Jurgen Fenek jekk każa ma jitlax. Jiena m'għandix dik l-ħadem kontra każa. Jiena m'għandix dik l-informazzjoni b'mod assolut. Kieku jien b'xi mod kelli dik l-informazzjoni kont niproċedi mill-ewwel u nitolbok ipproċedi minnu fih. Din hija kwestjoni li tista' ikun hemm issues kriminali. Mela ejja naċċertaw illi dak illi qed tgħid inti jekk huwa minnu jittieħdu l-passi u l-Partit Nazzjonalista mhux biss ħajjipproteġi. Għaliex ħdimtu kontra każa? Jien il-Partit Nazzjonalista naċċertak li mhux tal-li ma ħadimx kontra David Każa, tal-li kellem li David Każa. Għajt li David Każa li jien tlabtu illi jikkonċentra fuq settur tal-elettorat. U David Każa to the letter għamel hekk. Jien lill-MP candidates tiegħi kollha wara li ddiskutejna l-abbiltajiet tagħhom u l-kapaċitajiet tagħhom u l-kumdità tagħhom mas-suġġett lil David tlabtu u minn hawn irringrazzjah illi jiffoka fuq parti mill-elettorat. U hekk għamel, u David Każa nistgħu nsaqsuh ma' David Każa nitħaddet regolar imma kellu ħafna iktar David u assolutament mhuwiex il-każ. Però l-aqwa konferma nistgħu naħdu minn għand David Każa illi minn hawn nawguralu illi raġa' għal darba oħra tela wet jirrapprezenta lill-poplu Malti Għawdex bil-vot tal-Partit Nazzjonalista. Saqsejt li direttament għax dej ovvjament irid imwieġiba, x'rabti għandi ma' Jurgen Fenek assolutament xejn. Ebda rabta. Nista' naċċertak jekk hemm xi mod possibbli illi jkun hemm xi konfermi nagħmluhom ukoll. La fil-passat, la fil-preżent u laqqas fil-futur. Kwalunkwe ħaġa però, u din trid tkun ċara, illi mhux sempliċement xi ħaġa li tingħata hekk illum fuq programm biex nippruvaw nippressjonaw, ma jekk vera kien hawn dawn l-akkużi, ejja nitħattu dwarhom. Jiena inti kont stedintni ġentilment f'programm tiegħek waqt il-kampanja. Naħseb kienet intervista onesta, ġenwina, jibsa tajjeb fis-sens ħalli joħroġ dak li kellna ngħidu, u l-bib tiegħi għalik personali, qatt mhu magħluq, jien irrid nies bħalek illi naf illi tridu tiġġieldu l-korruzzjoni, ikunu parti integra mill-Partit Nazzjonalista. Hemm skop, hemm l-ispazju. Ejja naħdmu flimkien. Ejja nagħmlu din il-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Mhux għall-Partit Nazzjonalista, mhux kontra partit ieħor, imma l-pajjiżna, imma l-uliedna. Il-korruzzjoni teżisti kullum kien fid-dinja kollha, fl-ispettri kollha, fl-isport, fin-negozju, kullum kien. Importanti li niġġilduha flimkien. Kif qatt inti fil-bidu? Qed jirnexxielna b'xi mod. Naljenaw mill-ġlidiet vera biex ninfexxew fil-battipekki interni. Għandna opportunità. Jekk vera rridu dan ir-rapport wara li ħor li sar fil-konfront ta' pajjiżna ta' għax dawn ir-rapporti ħsara lil pajjiżna qed jagħmlu li jitħattu fuq il-korruzzjoni, il-Venice Commission, il-Greco Report, il-rapport tal-Kummissjoni Ewropea. Dawn huma serjissimi. Il-pajjiż ħajbati mhux il-Partit Laburista, mhux il-Partit Nazzjonalista. Imma nistgħu nagħmlu dawn il-ġlidiet flimkien. Ejja nippruvaw. Okay. Tajjeb illi għamel inkomplu ngħid li naturalment inti qed tagħmel din l-allegazzjoni, Jurgen Fenek mhux qiegħ taw biex iwieġeb u mhux sewwa li mhux hekk jiġifieri rridu nkunu prudenti għax inti kull mod jista' jkun li ġara din ħaġa. Sejt domanda. Għandi informazzjoni tajba. Iviva, imma ġifieri ma nkunu ċari li aħna mhu qed nikkonfermaw xejn u li mid-dera inti ma ġibt l-ebda prova li dir ħaġa, jiva saqsej domanda, ma id-domanda kienet loaded, mux hekk, u leħu rizna bil ċaraċ, mux sewa li nkunu għet nikun danna u persuna. Jekk għandek dik l-informazzjoni, ħuda għand il-magistrat, għandek obbligu. Ok, malaj, George? Malaj. Jena għattal fejħan iġi għal dal-program. Ovvjament jena pertinenti ħafna iktar minn ċerti nies li għedinaw, għax jena bħala switcher, nippreżenta sezzjoni qawwija tal-elettorat li mhux floaters li da kien fenomenu li rajnieh fil-2013 meta ċan kbira mill-Partit Nazzjonalista immuvjaw u ddeċidew li mhux ma jivvutawx imma jsiru jitlu fil-moviment
ta' ġowġeb. Meta rajtek ħireġ jiena l-kandidatura, ikolli nammetti hawnhekk li daħħalt li ċertu tama fil-Partit Nazzjonalista. Rajt ċertu entużjażmu li kien miet fil-Partit Nazzjonalista taħt l-amministrazzjoni preċedenti fej Simon totalment qatel dan il-partit ġabu fjak fejn ħlif dawn it-tip ta' akkużi. Ħafna minnhom mhux issostanzjati ma smajniex fuq il-gvern jekk ngħidlek li fil-kelma igrant mhux il-pakka galtijaj tal-imam ma tal-imam jgħidha l-kelb ukoll. Inti stennejna ħafna nies bħali meta ħadkont meta sirt leader li ħadd tagħmel bidla totali fil-Partit Nazzjonalista. L-anticlimax li kien hemm kien trement miegħek. Meta dħalt jiena stennejt li ħadd tixkupa ħafna nies jew il-kelma tixkupa hija daqsxejn goffa li ħadd naddaf mill-amministrazzjoni li kien hemm u ħadd tagħti hawn ġdid lill-Partit Nazzjonalista. Da fl-opinjoni tiegħi u jekk nitkellem ħafna nies li jaħsbuha bħali ma sarx. Totalment. Il-Partit Nazzjonalista għadu maqbut mill-istess klikka li nsejħla tal-ħażen għadhem tidher ċara li ħlif jitfaw it-tajn fuqek, fuq il-Prim Ministru, fuq Malta ma jafux jagħmlu żjed minn hekk. Dawn in-nies int ma kontx kapaċi tneħħihom minn hemm. Grazzi tal-li ġejt, George, u nirringrazzjak anke tal-li tul l-aħħar xhur kemm li hemm ġieli ma ġara xejn meta ntqajna. Esprimejt dawn naħsibijiet ukoll u jiena wkoll provajt u għandi dil-okkażjoni sal nagħmel pubblikament. Jien ma tantx nikkonsidra switchers u mhux switchers, jien nikkonsidra l-kull votant bħala liberu li jiddeċiedi x'inhu l-aqwa għall-pajjiż f'dak il-mument hawn min jiddeċiedi x'inhu l-aqwa għalih f'dak il-mument. Però l-floaters. Però li rrid parti naqbel u parti ma naqbilx. Jiena ma nafx il-xogħol li jagħmel il-predeċessur tiegħi Simon Busuttil nista' niddiskrivih biss bil-mod li ddiskrivejtu inti u għandek kull dritt negattiv għax għamel ħafna tajjeb ukoll. Għamel ħafna tajjeb ukoll għax kellu l-kuraġġ illi meta kien hawn għax il-kwestjoni igrant mhix kwestjoni illi Simon Busuttil ivvintaw da jew ikkrejaw, imma kien hemm strutturi illi saru li magħhom saru tnejn oħra, waħda kien jisimha igrant, waħda Hernville u l-oħra Tilgate. Illi sħab il-Prim Ministru b'ammissjoni ħadd ma ċaħada għamlu dawn l-istrutturi jeżistu. Il-Prim Ministru għażel riga kejl u qal jekk ir-riżulta li l-igrant hija tiegħi, jiena nirreżenja. Bil-riga tiegħu mhux tiegħi jew ta' David Take. Il-mistoqsija ma kienx. Ħana sal għalija ma irid nagħti ftit kuntest. Bil-riga tiegħu stess u ma rreżenjax għax ma ġiex pruvat li huwa tiegħu. Però dak li huwa pruvat li huwa ta' sħabu ma ġelhom xi reżenja. Mela l-lura ġiet ippruvata li hija gidba. Ma għamilx ħażin illi Tuni ċaq. Jekk nista' wieġeb. Jekk nista' wieġeb għax għal ħafna affarijiet. Tuni xtieq wieġeb ukoll. Mela, illi forsi żbaljajna illi minn barra li tkellimna fuq hekk stajna tkellimna fuq ħaġa oħra u fuq ħafna iktar affarijiet illi wkoll jaffettwaw in-nies ta' kuljum. Jien il-David wettu illi dak li għadt illi jiena zero tolerance to corruption irridu niġġildu il-korruzzjoni għadt ukoll fl-istess żmien. Illi jien irrid niġġilet il-korruzzjoni imma rrid niġġilet il-mibeda. U naħseb jekk ġibt ħaġa waħda mill-tibdila waħda, il-Partit Nazzjonalista llum għal inqas kif nespremih jien mhuwiex tieni ċans nispiċċa. Mhuwiex il-partit tal-mibeda, jiena komdu niddibatti l-idejat, jiena komdu niġġielet il-ħsibijiet, jiena komdu illi ma l-avversarju tiegħi mhux l-għadu nitkissru ħalli wara dak illi nagħmlu ma jkunx hemm telli furebbi imma jirbaħ il-poplu Malti. Kemm it-tieni ċans. Jirbaħ il-poplu Malti u għawċi. Jekk għadni ma konvinċejtx nies bħalek illi tarġgħu tiġu lura lejn il-Partit Nazzjonista jew nies oħrajn. Tfisser li baqalix nagħmel. Inti fil-bidu żgħid u ġustament imbagħad irranġajt li tajt il-kelma tixkupa hija ibsa. Kap ta' partit m'għandux obbligu li neħel in-nies imma li jġib oħrajn. Imma għandu jobbligu illi nipprova il-mentalità nbiddilha. U inti mentalità ma tinbidilx minnhom għal-għada, mela fil-waqt li rridu nibqgħu lejali lej il-valuri u l-morali li jsawruna rridu nkunu kapaċi li nibqgħu niġġieldu l-ġlidiet tal-korruzzjoni. Illum jiġu minn fejn jiġu minn fejn jiġu. Imma niftħu iktar, noħorġu bi proposti, nuru li aħna m'aħniex partit tal-personali, imma tal-kritika kostruttiva. U nipproponu lin-nies li konna l-kuraġġ. Meta l-gvern se jertajjeb, għax inti l-elezzjoni
ma tintrabax mill-oppożizzjoni ta. L-elezzjoni tintilef minn gvern, mela fejn il-gvern sejjer tajjeb rid ikollok il-koraġġ tajt. Dal-gvern għamel tajjeb hawn u aħna kapaċi nagħmlu aħjar. Dik id-direzzjoni li rid nagħti lill-Partit Nazzjonalista. Ħanu ħospont biex fuq il-fil daw il-mibeda. Napprezza ħafna li ġejtaw, għax ħafna nies kritikawk li ħadd tinżel fil-livell tal-tagħna komuni mortali li ħadd tiddiskuti magħna. Jien tal-li għadżilt li niġiegħu ġejt attakkat. Ġejt attakkat fuq il-kondotta tiegħi meta għadni nerbaħ kas fil-qorti tikkonfermaħ li erbaħtu għal darba darbtej bir-ritratt tiegħi daqshekk minn nies li jitprova jkun wanna be defni għaw għat najt għal Manuel Dalija, Manuel li dana kull ma wiret minn għanda għal kattiverja, mux il-ġurnalizmu, għax fej il-ġurnalizmu isu tifel tal-iskola għalija. Ok, mela, jina kol xtaqt li meta semmal il-Igrin, ħanif u għal-waqfa għasjera, pero xtaqt li rispondini u għara u kol, għax di tal-Igrin diġifiri, il-rizulta li ma kienx vera, pero meta kienet ħarġet, ta' kien s-rit radda, siex, il-Prim Ministru, il-mara tiegħu, id-din il-ħabs diġà, jiġifieri hemmhekk. Mela, ħanifqu il-break. Ikonna magħna wkoll dal-waqt il-Franco De Bono, dal-waqt, wara l-break.